Heritage Malta flimkien mal-Kunsill Malti tal-Arti ħadmu fuq proġett li joffri esperjenza ġdida ta' animazzjoni permezz ta' tnedija ta' storja Animalta. Din l-inizjattiva se tkun qed tanima episodji tal-istorja Maltija permezz ta' numru ta' 7 filmati deskritti bħala storja ċkejkna dwar l-istorja sinjura ta' pajjiżna. Kull episodju ser jipprovdi narrattiva sempliċi u ħelwa li ser tiffoka fuq karattru, grupp ta' nies jew perjodu minn wirt artna. Dawn il-filmati se jkunu lixka biex il-poplu Malti jitgħallem aktar dwar pajjiżu u li se tqanqal ukoll interess biex tħajjarhom jitgħallmu aktar dwar il-wirt Malti. L-istess filmati li huma produzzjoni ta' Reciprocal se jkunu qed juru żvilupp ta' komunità Maltija b'animazzjoni reali b'karattri li qed jitkellmu dwar l-istorja ta' Malta. Dawn l-episodji se jkunu f'forma ta' rakkont għax wara kollox il-ħolqien ta' narrattiva u r-rakkont huma uħud mill-eqdem mezzi ta' komunikazzjoni. Heritage Malta intant ħabbret li fil-binijiet tagħha se tkun qed toffri anki kodba ta' tpinġija li permezz tagħhom hija se tkun qed tgħin lit-tfal biex jifhmu aktar il-messaġġ tal-istorja Maltija.